L-istaliċ tal-opinjoni pubblika et jibqaw juru b-mod konsistenti li l-fiduċja fil-Prim-Ministru meċċej tal partit Laburista Robert Abela et jibqa t-issaxħa bid-differenza bejn iż-żewċ meċċeja t aktar fid-der. L-istaliċ tal-opinjoni pubblika tal-Molta Today u tat torċa ftit tal tal-ġumatilu jatu rizultati differenti għal-kem it-tnejn b favur il partit Laburista, pero konsistenti dejjem il-fiduċja fil fil-Prim-Ministru Robert Abela. il li Robert Abela Għazit il-fiduċja ma qabel ma l istariċ ta' Deċembru fil li Bernard Grek naqas il-fiduċja. Il-differenza bejn il-mesċeja il-lum ija ta' 24.4% jirriżulta li Bernard Grek lanqas il-fiduċja tal-maġġoranza ta', ta dawk li għajdu li sejvutaw li l-Partit Nazjonalista ma jikseb, b'kontrast mal l-Prim-Ministru Roberta Bella li komplaj saħħa il-fiduċja fos dawk li jazdu l-Partit Laburista b'approvazzjoni ta' 94%.